Ġiet inawgurata uffiċjalment Casa Fratelli Tutti li tinsab fid-daħla tas-Seminarju tal-Arċisqof tal-Virtù fir-Rabat. Din id-dar ġiet mogħtija lill-Fakultà tat-Teoloġija fl-Università ta' Malta sabiex il-fakultà flimkien mal-Knisja ta' Malta jagħtu opportunità lil saċerdoti barranin sabiex ikomplu bl-istudju tagħhom f'Malta. Id-dar se titmexxa mill-fakultà għal skop pastorali u missjonarju għal 15-il sena. L-Isqof Awżiljarju Joe Galliakur mispjega kif din id-dar se timxi fuq ix-xewqa tal-Papa Franġisku fuq il-mudell ta' Knisja li tilqa' kif is-saċerdoti ġew Malta sabiex ikunu jistgħu jaqdu aħjar il-Knisja Kattolika. Aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għalina ta' arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija u speċjalment anki bħala Knisja hija preżenza li jitħalli l-ġid. Aħna tiftilna l-viżjoni anki li l-Knisja hija Knisja tad-dinja kollha. U iktar ma dawn ma narawx biss dak li nagħmlu magħhom bħala karità, imma bħala rispett b'dinjità. U ngħinuhom illi hawnhekk isibu tassew anki l-għajnuna meħtieġa anki għall-ħidma tagħhom għall-istudji tagħhom, naħseb iktar li ħu l-iskop tagħna anke bħala Knisja. Id-dekan tal-Fakultà tat-Teoloġija Stefan Attard semma kif dan il-proġett se jgħin b'mod konkret biex is-saċerdoti jkunu ta' servizz aħjar għall-Knisja kif ukoll għas-soċjetà. Ettejn saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom biex isiru saċerdoti imma illi l-isfid tagħhom ma jistgħux m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. U għalhekk aħna nospitawhom, nilqawhom fid-din id-dar għal sentejn u noffrulhom l-għajnuna kollha meħtieġa il-formazzjoni b'mod speċjali akademika imma anke pastorali biex meta jmorru lura fil-kuntesti ekleżjastiċi u soċjali tagħhom ikun jistgħu il-ministeru tagħhom jagħmluh b'mod effettiv u jkunu iżjed taġi tal-poplu. Isem id-dar u ispirat mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Fratelli Tutti li tiffoka fuq il-fraternità u l-biberija soċjali.